Il-laqa tal-kapi tal-istati membri tal-Commonwealth hija bisparti minn sensiela ta' attivitajiet li se jsiru tul il-ġimgħa dieħla. Fil-fatt qabel is seħdin din il-laqa f'pajjiżna se jkunu qegħdin isiru erba forums, fosthom il-forum ta' żgħażagħ li se jibda nhar sibt Fuq ħames jiem żgħażagħ pajjiż tal-Commonwealth se jnaqdu jaqsmu bejnithom l-esperjenzi kulturali ta' pajjiżhom u fuq kollox id-diversità fil-perspettivi tagħhom fuq ta' temi. Flaċar edizzjoni ta' dan il-forum iż-żazax se jagħmlu l-istess ħaġa li se l-kapit tal-istati membri tal-Commonwealth He discussed the uh, young people before the Chogum they'll be coming together to discuss the pressing issues faced by young people in the Commonwealth and see how best they can address these issues, not only by giving recommendations to the governments and the heads, but also by coming up with concrete proposals which can be taken up by the National Youth Councils, regional youth bodies and any youth-led organizations for next two years in terms of addressing the issues faced by young people. it tema mażul l Commonwealth Youth Forum hija Adding Global Value What Next, u għalek Zaza se diskutu bejni tom xinu l li mis fuqs politiċi, soċjali, ambientali u ekonomiċi. Iżdalan mux bis li diskutu, iż-Zaza u ma mistenja joħorġu bi proposti konkreti. l mis mis diskussi, dan il-forum offra sfida mill-lat loġistiku kol, dwar dan t-kellimna mal-kap tal-operazzjoni ta' ċogim Christopher Formosa. نستناو ما 350 درجات من من 53 بايستار تاع جيفري 350 درجات حيكون انت اسمو في جروب بيزار وقت لا ديفيرنتي في ليستاس حين يا سفيده باش السبك ما tara kif il-gruppi. Il-segretarju parlamentari għazzaza Krista Ġus zar l-axħar preparamenti li għaddejn fil-sit li sejl għal-dawni għazzaza fejn għugura li din l esperjenza tħalli il frott miċtiq fil-wakt li fuq kollo xizzaza jihdu pjaċir f-pajizna.